L-Aqda Repubblika issa ħarġet tattakka u toħodha qatta bla ħabel kontra l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. F'diskors li għamel quddiem id-depo, il-President tal-Aqda Repubblika hu id-Deputat Nazzjonalista Carola Kulina saħansitra stqar li fi żmien kemm ilu Kummissarju Angelo Gafà m'għamel xejn. Dan qalu fl-istess ġurnata li f'rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna ġie rikonoxxut kif taħt il-Kummissarju tal-Pulizija l-ġdid ġiet imnedija strateġija ġdida li ser issaħħaħ il-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Fid-diskors tiegħu Roberta Kulina stqar li l-Kummissarju tal-Pulizija intgħażel mill-Prim Ministru Roberta Bela. Dan għalkemm kif irrikonoxxiet ukoll il-Kummissjoni Ewropea stess, il-Kummissarju Angelo Gafà kien l-ewwel kummissarju f'pajjiżna maħtur bi proċedura ġdida li rat it-tneħħija ta' ntħil politiku fil-ħatra u bidla minn kif kienet issir il-ħatra ta' kummissarju anke taħt amministrazzjonijiet preċedenti. Fil-fatt, Angelo Gafà inħatar wara sejħa pubblika u wara li ġie skrutinizzat mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi li ma' skrutinju l-Oppożizzjoni lanqas ħadet sehem fih. Dwar iż-żmien li fih il-Korp tal-Pulizija nexxielu jagħlaq każijiet kbar u ressaq quddiem il-ġustizzja numru ta' persuni mixlija b'korruzzjoni u ħasil ta' flus, għall-Aqda Repubblika dan kien biss bis-saħħa tagħhom. Roberta Kulina hu l-unika deputat li bħalissa jinsab il-qorti jaffaċċja proċeduri kriminali kontra tiegħu qal kif issa l-Aqda Repubblika m'għandix fiduċja lanqas fil-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Fil-protesta quddiem id-depo tal-Pulizija għal darb'oħra reġgħu ħarġu fid-dier ir-rabtiet b'saħħithom li l-Aqda Repubblika għandha mal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra kien hemm preżenti wkoll hu id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami, Michael Fenekadami. Dan li ġmielu jdur imqabbad ma' djul Roberta Kulina u Manuel Delija fit-tmiem il-ġimgħa spiċċa ħasiġġu fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.